Hello, fissim il-kollegi tiegħi fil-Ambaxxata Amerikana nixtieq nifirħilkom għal proċess ieħor demokratiku li wassal għal ħażla tal-Gvern ta' Malta għal 5 snin li ġejjin. L-impenn li awrew il-kandidati kollha għal ġid ekonomiku u soċjali tal-pajjiż kien ċar. Jiena u kollegi tiegħi ħadna gost ħafna naraw kampanja elettorali mimlija kulur daqshekk vibranti u ħafna drabi storjuża wkoll. L-appoġġ entużjast għal partiti politiċi, turnout qolli fil-elezzjoni u trasferiment paċifiku ta' tmexxija juru l-involviment attiv ta' poplu Malti u Awċi fil-politika. Juri wkoll ir-rispett għal opinjonijiet differenti u għal aljanzi politiċi. Ninsab ħerqana li naħdem mal-Gvern u l-Oppożizzjoni biex nissaħħu aktar ir-relazzjonijiet bilaterali tagħna li huma eċċellenti. Nissellem il-poplu Malti u Awċi bl-awguri sinċeri tiegħi. Grazzi.